Id-deputati Laburisti jinsabu imħawdin u konfużi għal dak li tħabbar minn Joseph Muscat u Sajmizzi meta b'tant pompa ħabbru li l-kumpanija Ċiniża Huawei se tiftaħ uffiċċju b'10 impjegati, xi ħaġa li l-Gvern prova jagħti l-impressjoni li se jkun investiment qawwi f'pajjiżna. Iżda jidher li ħadd mid-deputati li staqsejna m'għandu liċken idea dwar x'għamlet Sajmizzi f'dan kollu li tħabbar jew inkella ta' kemm se jkun dan l-hekk imsejjaħ investiment. Taf tgħidli l-Sajmizzi x'għamlet għall-ċeremona tal-bira? Kienet fil-aħbarijiet, kulħadd seta' jara x'għamlet. Ma tafx tgħidli? M'għandix għalfejn. Jekk taraw il-gazzetti u t-television taraw x'għamlet. U ta' kemm ħajkun dan l-hekk imsejjaħ investiment? Mhux settur tiegħi da. Taf tgħidli dawn l-10 impjiegi x'ħajkunu u għal min ħajkun jekk hux Maltin jew barranin? Iva jiena naħseb illi din hija aħbar tajba. M'għandix kummenti xi ngħaddi. Thank you. Ta' kemm ħajkun dak l-hekk imsejjaħ investiment li jitħabbar? M'għandix kummenti xi ngħaddi. Ma tafx. Grazzi. L-ideali s-saqsi aktar lil Sajmizzi li kienet imdaħla f'dan ix-xogħol. Araw daqsxejn il-news xina minix inti saqsek fuq dak l-investiment li kien imħabbar. U probabbli laqqas taf tgħidli allura x'ħajkunu dawk l-10 impjiegi li tħabbru l-bira. Għalli ma impjiegi li taf inti dak li rajna fin-news. Ma tafx ġifieri. Dak li rajna fin-news. U xi qrajt fil-news inti? Dak li rajt inti. Ma tafx tgħidli. Dak li rajt inti. Inti membru fil-Gvern Laburista u ma tafx tgħidli ta' kemm ħajkun miljuni l-hekk imsejjaħ. Investiment tajjeb u sa naraw għadu bidu. Il-Ministru Leo Brincat qed jiffoka fuq il-qasma. Taf tgħidli x'għamlet il-mara tal-Ministru Konrad Mizzi Sajmizzi għall-investiment l-hekk imsejjaħ investiment li jitħabbar il-bira. Foka fuq il-qasma. Taf tgħidli ta' kemm ħajkun dal-hekk imsejjaħ investiment għall-inqas. Aqra gazzetti tkun taf. Il-Ministru Konrad Mizzi u d-deputat Silvio Xkembri kienu maġlin. Mistoqsija onorevoli, taf tgħidli x'għamlet ħasatek mistoqsija jekk jogħġbok. Li x'ħajkunu dawk. Kif għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari Ian Borg prova jirredikola il-ġurnalist u għal darb'oħra baqa' jommod iċ-chewing gum. Onorevoli. Taruħek xejn għax m'għandi xejn xi ngħidlek. Ma tafx meta ħajkun iffirmat il-ftehim finali tħabbar il-bira? Jew ta' kemm ħajkun dalek imsejjaħ investiment? Kif int, all right? Jiena all right, tista' tweġib lill-mistoqsija jekk jogħġbok onorevoli. Ma tafux b'dan l-investiment mhux qed iżomkom informati il-Prim Ministru. L-mistoqsijiet parlamentari u nwiġbu lilhom. Il-konfużjoni fost id-deputati Laburisti tkompli tispikka b'deputati li ma jafux jekk dak li tħabbar huwiex investiment jew le. Min jgħidlu investiment, min jgħidlu testing u min jgħid ċarutont li ħadd ma semma investiment. Investiment tajjeb u. Jiena naħseb l-investiment li tressaq il-bira huwa investiment pożittiv. Kien hemm tħabbira ta' testing tekniku li ħajamel il-Huawei. We'll be very grateful for this sort of investment. And what Huawei's investment means in Malta. Ħadd ma semma investiment. Għal-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon spikka l-aġir tal-Ministru Carmelo Abela fil-konfront tal-ġurnalist. Onorevoli, taf tgħidli x'għamlet Sajmizzi għal dak li tħabbar il-bira? Jekk ma tafx għal-inqas taf tgħidli x'ħajkun għal 10 impjiegi? Ma tafx anqas taf tgħidli għall-inqas ta' kemm ħajkun dalhekk imsejjaħ investiment? Ta' fejn suppost toqgħod? Ta' fejn suppost toqgħod? Ma tafx tgħidli? Toqgħod f'postok fil. M'għandekx rispett lejn il-ġurnalisti li qed jagħmlu xogħlu? Ħafna. Għax provajna nagħmlu xogħolna, Carmelo Abela fil-Parlament ilmenta mal-Speaker. Iżda l-Speaker fid-deċiżjoni dwar l-aġir tal-ġurnalist qal li l-ġurnalist m'għamel l-ebda tfixkil u għaldaqstant il-ġurnalist qiegħda dmiru b'mod tajjeb. Mhuwiex possibbli li wieħed jirrestrinġi dawn l-ispazju pubbliku biex ma jħalli ġurnalisti f'dan l-istess spazju. Hija eżaminat ukoll il-filmat ta' CCTV relattiv. Milli ma eżami s-sedja tikkonkludi li ma jirriżultax li hemm biżżejjed elementi li jammontaw għal tfixkil skont il-paragrafu D. Mario Frendo, għal Net News.